F'aktar proposti tal-Partit Laburista, il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela ħabbar żieda oħra fl-istipendji u grant ta' 1,000 euro għall-Erasmus. Dr. Abela qal li jekk il-Partit Laburista jingħata l-fiduċja, l-istudenti se jgawdu minn żieda oħra ta' 15% fl-istipendji tagħhom. Qal ukoll l-istudenti li jmorru jistudjaw barra l-pajjiż bħall-Erasmus issa jirċievu grant ġdida ta' 1,000 euro. Irrid nibni fuq ir-riżultati sbieħ li diġà nkisbu. Irridu illi l-istudenti ikollhom l-għajnuna kollha li għandhom bżonn biex ikunu jistgħu jgawdu il-ħajja fuq il-campus perjodu mill-aktar sabiħ u eċċitanti fil-ħajja. Il-Prim Ministru Abela propona aktar għajnuna dwar ix-xiri tal-ewwel proprjetà. Qal li l-ammont eżentat minn ħlas tat-taxxa tal-boll issa jitla minn 200,000 euro għal 300,000 euro. B'dan il-mod in-nota il-first time buyers issa jiffrankaw 5,000 euro oħra f'taxxa li jistgħu jużaw biex ikopru spejjeż oħra, inkluż il-finishings tal-post. Semma 10% deposit scheme u qal li din sa tissaħħaħ billi l-valur tal-proprjetà eleġibbli issa jola minn 250,000 euro għal 300,000 euro. Ħabbar ukoll rifużjoni lura lil first time buyers ta' 1,200 euro għall-ispejjeż tar-riċerki u għal spejjeż oħra, inkluż tan-notar relatati mal-kuntratt tax-xiri. Bekk bejn l-aġġustament allura fit-taxxa tal-boll u din il-grant speċifika ta' 1,200 euro minn dawn iż-żewġ miżuri biss li għadni kif semmejt ser ikunu jiġu frankati 6,200 euro oħra meta wieħed jidher fuq kuntratt ta' xiri ta' proprjetà. Dr. Abela ħabbar ukoll żewġ miżuri maħsuba biex ikunu ta' spalla għal ġenituri ta' tfal b'diżabilità. Ippropona li dawn jibqgħu jħallsu t-taxxa bir-rata tal-ġenituri sakemm uliedhom jalqu 23 sena u li f'każ ta' tfal b'diżabilità severa sakemm idumu jieħdu ħsiebhom. Ħabbar ukoll il-Carers Grant sa tirdoppja sabiex din lotja tiġi daqs il-paga minima. Proposta oħra il is-servizz tal-Gozo Channel bil-pass ikun b'xejn għal Maltin u Lawċin u għall Lawċin li jaqsmu bil-fast ferry għal skopijiet ta' xogħol u studju lotja ta' 650 euro issa titla' 800 euro. Dwar il-pensjonijiet, Dr. Abela qal li l-Partit Laburista issa jagħmilha possibbli li koppja tista' titrasferixxi bejnietha issa 5 snin kontribuzzjonijiet żejda mħallsa biex il-parti li m'għandix bolol biżżejjed tkun tista' tikkwalifika għal pensjoni minima. Qal ukoll li dawk li diġà ħallsu d-differenza jistgħu jitrasferixxu l-bolol żejda xorta waħda u jtejbu l-pensjoni tagħhom. Dwar ir-romol qal li dawk li kellhom id-dritt għall pensjoni tagħhom u tilfuha meta romlu biex jieħdu l-pensjoni tar-romol issa jaraw il-pensjoni tagħhom tiżdied b'20% bħala forma ta' kumpens għall pensjoni li tilfu.